Il-Volumetric Infusion Pump hija pompa li tissettja r-rata ta' likwidu għal kura li pazjent ikun qed jingħata. Mingħajr il-Volumetric Infusion Pump wieħed ma jkunx jaf eżattament l-ammont ta' likwidu li jkun qed jintuża għal kura u li jkun dieħel f'ġisem il-pazjent. F'ċertu każijiet u jiddependi mill-kura li wieħed ikun qed jieħu, il-Volumetric Infusion Pump hija essenzjali. Huwa News huwa infurmat li uħud minn dawn il-pompi fl-isptar Boffa bħalissa mhumiex jaħdmu. Konsegwenza ta' hekk mhux kull pazjent li qed imur għal kura u li għandu bżonn li juża l-Volumetric Infusion Pump qed ikun jista' jagħmel dan. Huwa News huwa infurmat ukoll li xhur ilu kienu ġew ordnati ammont ta' pompi għall-isptar Boffa, iżda għal xi raġuni dawn baqgħu ma waslux. Dan l-istazzjon bat jistaqsi lill-Ministeru tas-Saħħa dwar is-sitwazzjoni tal-Volumetric Infusion Pumps fl-Isptar Boffa. Il-Ministeru tas-Saħħa qal li ser ikun qed iwieġeb fi żmien illi ġej.